Ma hemm l-ebda dubju illi bl-azzjoni li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat stieden lin-negozjant Jorgen Fenech għal festin ta' eluq sninu provoka illi natalu rigal mingħand l-istess Fenech. Dan il-fatt waħdu jindika illi kienet normali għal Muscat illi jiċċelebra ma' Jorgen Fenech. Hekk sostna l-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler meta indirizza lil Kumitat għall-Standards fil-Ħajja Pubblika fejn xeħet aktar dawl fuq ir-rapport tiegħu dwar it-tliet tiflix kien imbit Petrus illi ta' Fenech lil Muscat b'valur illi laħħaq ftit inqas minn 6,000 euro. George Hisler saħaq illi m'għandu ebda dubju illi din lotja kienet intiża bħala rigal personali, rigal ta' valur partikolarment għoli. Il-Kummissarju stqar illi huwa ħażin illi Prim Ministru jistieden għal festin privat persuna li huwa mdaħħal sew mal-Gvern fil-kummerċ aktar u aktar ħażin jekk jirċievi rigali minn għandu. Illi da ma kienx hemm dubju dwar hux rigal personali u rigal għall-Istat. Jibgħu wieħed meta jmur birthday party ma jtikx rigal għall-Istat. Ila għalija il-fatt li aċċettajtu biss għandha sinifikat. Brabta mal-allegazzjonijiet fuq Jorgen Fenech b'konnessjoni mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, George Hisler saħa illi ma xtaqx jidħol f'dak il-mertu u qal illi ma kienx prudenti li jidħol fil-pariri li taw is-servizzi tas-sigurtà lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan għaliex l-istess Muscat saħa illi s-servizzi segreti talbuh iżomm in-normalità. Għaldaqstant wieħed jasal għal konklużjoni illi il-probabilità hija li kienet ħaġa normali stedina bħal din għalih. Aġir skorrett illi inti tistieden u tirċievi minn għandek il-persuna istedin regal meta dak il-persuna huwa persuna li huwa intimament marbut mal-gvern fil-negozjati kummerċjali, fil-relazzjoni kummerċjali li għandhom. Dak huwa l-ħażin illi dal-persuna kieku ma kienx ġraw da ċirkostanzi kollha tal-investigazzjoni eċetera, kien jiġi mistieden mingħajr il-bżonn li tkun qed tisservi s-sigurtà. Il-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika saħaq illi hawn Prim Ministri f'pajjiżi oħra illi irreżenjaw mill-pożizzjoni tagħhom fuq affarijiet inqas serji minn hekk u fakkar li Prim Ministru irid jimxi bl-eżempju. Ma ninsewx illi l-Prim Ministru huwa dak li qed jagħti l-eżempju. Jiġifieri, jekk jiena bħala Prim Ministru qed naċċetta dawn ir-regali, il-Ministri tiegħi se jħossuhom komdi li jaċċettaw dan regali wkoll. Hemm ċirkostanzi f'pajjiżi oħra fej Prim Ministru irriżenja fuq inqas minn hekk. Għaldaqstant huwa suġġerixxa sabiex il-kodiċi tal-etika jiġi emendat bilan illi jissawwar reġistru għat trasparenza fejn jiġu elenkati r-rigali li jirċievu kemm il-Ministri kif ukoll il-Prim Ministru. Mill-banda l-oħra l-Speaker Angelo Farrugia deskriva r-rapport ippreżentat minn George Hisler bħala wieħed qiebes b'messaġġ qawwi. Intant, il-membri tal-Gvern qed jirreżistu li Joseph Muscat jidher quddiem l-istess kumitat.